Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli l-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima José Herrera laqab b'sodisfazzjoni l-pjan holistiku għar riġenerazzjoni ta' Paġeville imħabbar il-ħamis. Il-Ministru Herrera jinnota l-mod dettaljat li bih tħejja dan il-pjan u qal li dan għandu jservi ta' bażi soda u b'saħħitha għal-futur fejn jidħol l-iżvilupp sostenibbli. Tenna li fi żmien meta pajjiżna qed jirreġistra tkabbir ekonomiku bla preċedent huwa importanti aktar minn qatt qabel li l-bini ma jsirx bla doċċ imma bilanċ u b'sens komun. Għalli dan huwa pjan li ser iħalli legat għal pajjiżna biex jitgawda minn ġenerazzjonijiet futuri. Fil-fatt il-pjan jipproponi aktar spazji miftuħa, aċċess pubbliku għal kosta kollha u ambjent urban aktar regolat li huma wħud mill-ingredjenti prinċipali għal dan il-pjan holistiku li ġie varat għal konsultazzjoni pubblika. Il-Ministru José Herrera qal li pjanar serju bħal dak li qed ikun propost jitlob studji serji bħal dak li sar l-ewwel darba fuq investiment ta' dan it-tip u għalhekk li dan il-master plan huwa mudell ta' kif isiru l-proġetti u l-investimenti f'Malta. Għal darb'oħra l-Gvern permezz ta' dan il-pjan holistiku qed jagħmel bidla pożittiva fl-istandards ambjentali u qabża fil-kwalità tal-ħajja f'pajjiż modern li jrid jibqa' mixi l qudiem ekonomikament u soċjalment.